16 sena ilu fil-ġurnata li fija Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea jien kelli 12. Dakinhar kien il-ġimgħa u kont qiegħed id-dar nara xarabank. Dakinhar Malta kienet daħlet fl-Unjoni Ewropea waqt xarabank. Nilqgħu lil Malta Ewropea, illum ukoll ċittadini Ewropej u allura il-kol Maltin, il-kol Ewropew u naħseb li tajjeb nerġgħu ngħidu Viva Malta. Dakinhar ukoll, f'dak il-lejl, Jean Paul ta' xarabank tal-kappell kien mar idur l-isptarijiet biex jara liema koppja kienet se twellet l-ewwel. U saba l-ewwel tarbija Maltija u Ewropea li kienet qed titwielet waqt li Malta kienet dieħla fl-Unjoni Ewropea. Arawa. Mela, propju hawnhekk il-nofs il-lejl 9 minuti bħalissa ovvjament għaddej ix-show il-port il-kbir maħna qegħdin quddiem is-St. James Hospital għax mill-lider propju dik il-koppja li tqajna magħha qabel se tkun il-koppja li se twellet l-ewwel tarbija Ewropea Maltija. Ejja nitlu flimkien u jidher qed jinformawna wkoll li it-tarbija l-girl tidher li qed titwielet. Tidher li qed titwielet aħna ovvjament ħanibqgħu nistennew hawnhekk bħala ħin hawnhekk qegħdin propju ġiex minuti qabel nofs il-lejl. Ġiex minuti qabel nofs il-lejl. U minn hawnhekk forsi issa wieħed irid jara kemm hija allura ovvjament irridu nistennew propju hawn barra. Propju hawn barra. Jidher propju li smajna l-bikja u l-ħin huwa nofs il-lejl u 14 il-minuta. Nofs il-lejl u 14 il-minuta ix-show mill-lider għadu għaddej u koħra maġu niċċekjaw mat-television u propju qed nisma' l-bejbi jibkina. Tajt nistgħu nitlu. Nistgħu nitlu. Grazzi. Kif intom? Kif intom? Is-Sinjura Ralmami. Ovvjament, il-papa, il-mama għamlet il-parti tagħha inti kif? Bla kliem. Bla kliem. Ejwa. X'naqt li kont qed tagħmel dak il-ħin, inti biex propju tgħin lill-mara? Tixtieq tagħmel ħafna affarijiet naħseb u ma tistax. Eżatt, dik li nista' ngħidlek jien. Tixtieq tagħmel ħafna affarijiet u ma tistax. Se tirrealizza kemm tħobb lill-mara dak il-ħin. Daqshekk u mela. U l-baby jisimha? Elenja. Misterija. X'tħoss? Ferħan ħafna. Bla kliem. Il-baby girl. Nirringrazzja l daw in-nies it-tabib għax ħadmu ħafna. L-ewwel bikja ta' jista' jkun li propju l-ewwel ċittadina Maltija li twildet fl-Ewropa. Propju minn hawnhekk qed niffilmjaw ma nafx dak id-dawl all-right tal-kamera all-right u waqfet mid-dera tħobb il-kamera. Ilenja. Ilenja! Happy birthday! Ekku live magħna fuq Skype issa naqdet Ilenja. Għandek 16 u Ilenja llum? Ja, sweet 16. Le, il-ġimgħa l-għaddiet. Il-ġimgħa l-għaddiet eżatt mhux illum dil-ġimgħa. L-ewwel ta' Mejju. Naturalment inti ma tiftakar xejn minn dak u x'hekk. Xejn. U għallek li tħobb il-kamera. Dik vera. Għaxu jisu għala ma kienx. Għax ma tħobbx minna. Mhux minn dejjem kienet hemm. Ma stax ma tħobbx minn dejjem kienet hemm. Eżatt. Jien naħseb inti l-unika persuna f'Malta li qatt rajnik titwilet live fuq television. Ġieli kont rajtu dal-filmat. Ila ħafna li rajtu,
Ma tantx nħobbu narawh. Għalfej. Xi tħoss meta taraw? Meta narawh. Kif? Il-mami ma tantx tieħu gost meta narawh, iġibna memorji mhux sbieħ. Għax weġġet. Naħseb u mela. Għax ma nistaqat nifhem x'tista' tħoss mara u ma nippruvax. Eżatt. Jiena nirringrazzjak ħafna tal-li naqat magħna, nirringrazzja l-Mikela mit-tim tagħna u l-Fejbin li rnexxilhom jittrakkjawk u jsibuk wara da snin kollha. Grazzi ħafna nawguralek happy birthday u awguri għall-futur. Se nieqfu għal-waqfa tal-aħbarijiet. Meta niġu lura, tingħaqad magħna il-Kummissarju Elena Dalli, l-MPs Mirjam Dalli u Roberta Mezzola u twieġeb il-mistoqsijiet tiegħek dwar l-Unjoni Ewropea, il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Dr. Elena Grek. Niġu lura minn ftit Europe.